Dwar l-immigrazzjoni naħseb qed nista' nara bidla li ma kontx innotajta qabel u ma kienx teżisti qabel fil-verità. L-enfasi kbira li ħassir u qiegħda ssir u jidher li l-aġenda Maltija qiegħda tasal fuq iċ-ċentru tal-Mediterran. Di tkun waħda mill-issues li ħankod innafsu fi frar li ġej meta il-mexxej Ewropej jerġgħu jiltaqgħu f'Malta u l-puntana jidher li qed jasal u issa sar mainstream bħala argument Ewropew li jiġifieri li minkejja dak li sar il-kritika kollha li jista' jkun hemm mal-Turkija il-problema tal-immigrazzjoni għad hemmhekk f'dak li għandu x'jaqsam mat-triq tan-nofs tal-Mediterran, tal-Mediterran ċentrali, hemmhekk dak li għandu x'jaqsam mal-Libja u ma' pajjiżi oħra. U dawn il-pajjiżi għandhom jingħataw priorità kbira fil-politika Ewropea fir-rigward tal-immigrazzjoni. Jidher li hemm realizzazzjoni, hemm konsens sħiħ li dan għandu jsir u dan is-suġġett iddomina d-diskussjoni kollha dwar l-immigrazzjoni. Jiġifieri tagħtina responsabilità imma tagħtina s-saħħa li nistgħu mmexxu l quddiem din l-aġenda. Jekk tgħidli fejn tridu taslu jien ngħid li l-Ewropa trid eventwalment tasal bil-problemi kollha li jeżistu dak li għandu x'jaqsam mal-ftehim li hemm mat-Turkija. Ftehim bħal hemm mat-Turkija jrid jiġi replikat fiċ-ċentru tal-Mediterran bil-caveats kollha fid-dritt internazzjonali imma wkoll jieħu konsiderazzjoni l-pajjiżi taċ-ċentru tal-Mediterran u l-pajjiżi ta' transit bħalma huwa Niger. F'dawn il-jumejn il-Kummissjoni Ewropea nediet żewġ inizjattivi li huma frott il-Valletta Summit li sar f'Malta sodisfatt ġara s'issa f'dan ir-rigward. Huma parti mill-frott tal-Valletta Summit fir-rigward tal-inizjattivi kollha li qed jittieħdu. Kellna l-kritika wkoll, jiġifieri meta kien hemm il-kwistjoni tal-persuni mill-Mali jew uħud minnhom jgħidu li huma mill-Mali u qed jiġi stabiliti jkun mhux mill-Mali għandhom jiġu ritornati lura jkollok il-kritika wkoll ma dan huwa kollu parti minn pakkett sħiħ ta' għażil ta' ritorn ta' immigranti li l-Unjoni Ewropea qed tgħid li ħadd tkompli tafas fuqu. Jien naħseb dak li qalet l-Unjoni Ewropea u għamlet l-Unjoni Ewropea s'issa dawn id-drittijiet qed jiġu salvagwardjati. Tal-inqas hemm salvagwardji ċari ħafna b'dak li għandu x'jaqsam mal-qrati Griegi, b'dak li għandu x'jaqsam ma' dak li qed jintrabat li qed jagħmel u li jidher li qed jagħmel il-Gvern Tork ma jidher li xi rajtna xi akkużi partikolari fil-rigward tal-Gvern Tork. Naħna nafu li s-sitwazzjoni fiċ-ċentru tal-Mediterran hija differenti mill-sitwazzjoni fit-Turkija, imma m'hemmx dubju li waħda mid-deterrenti trid tkun ftehim simili illi jsir anke fiċ-ċentru tal-Mediterran. Il-lejla Brexit ukoll fuq l-aġenda, dalgħodu anke May teħdilha kumment dwar jekk hemm xi ċans illi jkun hemm negozjar dwar ftehim ta' kummerċ bejn l-Unjoni Ewropea u r-Renju Unit wara li l-Renju Unit jitlaq mill-Unjoni Ewropea. Ftehim ta' kummerċ li sar fil-passat pereżempju mal-Kanada. Huwa mbassar dan jista' jieħu mal-10 snin biex isir. X'inhu l-ħsibijiet tiegħek dwar dan u anke fl-isfond li donnu dwar in-negozjati u l-approċċ li għandha tieħu l-Unjoni Ewropea meta jiskatta artiklu 50 hemm qbil jew m'hemmx qbil għax hemm qed jirrapporta li m'hemmx qbil dwar dan. Jien ma jirriżultalix li m'hemmx qbil, naħseb il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea qegħdin fuq on the same page. Għadna rridu niddiskutu l-lejla, ġifieri nkun qed nantiċipa xi ħaġa li nkun qed nispekula ma jidhirlix li hija sitwazzjoni li m'hemmx qbil. Minnaħa l-oħra ma nistax nara sitwazzjoni fejn ir-Renju Unit ma jkollux forma ta' ftehim mal-Unjoni Ewropea dwar kummerċ. Il-kwestjoni mhux jekk ikun hemm ftehim mal-Unjoni Ewropea dwar kummerċ, imma fiex ikun qed jintrabat dak il-ftehim. Jekk il-Renju Unit trid sitwazzjoni fejn ikollha aċċess sħiħ għas-suq waħdieni, trid tirrispetta wkoll il-punt li għandu x'jaqsam mal-libertà tal-moviment tal-persuni. Issa ħajkun sta r-Renju Unit li tgħid verament tixtieq biex imbagħad jibdew in-negozjati.